Lejla tajba l-kulħadd. Naħseb mhux faċli wara ġurnata xogħol u xek. U ejja dak li jkun jerġa' jinġabar hawnhekk biex joqgħod jisma' xi ħaġa. Imma jekk torqdu għalmenu tkun servit biex torqdu. Ġifieri. Tajjeb. Nibdew daqsxejn ta' talba ta' fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Inroddulek ħajr Missier għall-imħabba kbira li għandek għalina. Għatina li mhux biss inkunu nafu li tħobbna ma nħossuha din-imħabba. U għatina li jiddispjaċina tassew għal-ħtijiet tagħna d-nubiet tagħna. Mhux tant biex inkunu ħażejn aħna, imma x'jekk jiddispjaċina tassew ifisser li nkunu nħobbuk ħafna. Kabbarna fl-imħabba lejk. Inti li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek. Tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum, għatina llum. Aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, iddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deniqa. Jekk tiftakru il-bieraħ tkellimna dwar id-dnub li għamel ħsara, mhux lill-Alla, edna. Imma li għamel ħsara l-ewwel qabel kollox lil min? Lilna u lil tama. Imma minkejja li dan id-dnub jagħmel ħsara lilna u lil ta' madwarna, aħna xorta waħda nagħmluh. Hekk jew le. Allura kaw xi ħaġa li ma taħdimx sewwa. Mhux hekk? Għax jien inkun konvint illi xi ħaġa lili qed tagħmel l-ħsara, jien nagħmel kull ma nista' biex ma nagħmilhiex. Mhux biss. Imma dan l-imbirek dnub, pereżempju, li nieħu xi ħaġa, nakkwista xi ħaġa u m'għandix dritt. Pereżempju, illi ngħid kelma b'oħra u naf li ħassalva l wiċċej. Pereżempju, illi fejna fin nara xi ħaġa li teċċitani sesswalment. Dan l-imbirek dnub jidher dejjem ikraħ jew sabiħ. Kif jidher id-dnub? Jidher dejjem sabiħ. Mhux hekk? Id-dnub jitfaċċa qudiemna dejjem bħala xi ħaġa sabiħa. U anki jekk naf li ħad tagħmel il-ħsara, billi tidher bħala xi ħaġa sabiħa, jien nagħmilha. Jiena inħobb inġib bħala eżempju min pereżempju għandu l-pressjoni jew min għandu t-sukkor pereżempju. Inti taf li l-ħelu jagħmellek ħażejn? Imma daqs kemm taqbdek lupa u kilba għal-ħelu, propju meta inti taf li qed jagħmellek il-ħsara, ma jaqbdek qatt. Hekk jew le. Mela x'jiġri? Dan ifisser li aħna għandna l-kapaċità li nidħku bina nfusna. Jew aħjar, ix-xitan għandu l-kapaċità li jingannana. Irridu nżommuha ċara quddiem għajnejna bħalma meta jkollok il-pressjoni taqbdek iktar lupa għall-melħ u l-ikel ħellu ma jogħġbokx. U tixrob il-kafè u tiekol iċ-ċikkulata. Mhux hekk? U taf li din ħattellalik il-pressjoni, jew inkella t-sokkor l-istess, u inti tinganna ruħek illi jisma' kważi dak il-ħin tinsa ma tagħtix każ, ħalli mbagħad il-konsekwenzi wara, imma dak il-ħin int ma tagħtix każ. Hekk ukoll jiġri meta aħna niġu fit-tentazzjoni u għalkemm nafu illi dnub jagħmlilna l-ħsara u li minnu, però nispiċċaw biex naqgħu fih. Il-bieraħ tkellimna fuq l-ewwel ħaġa biex tqer sew.
aħseb dnubietek sewwa. Illum it-tieni ħaġa tindem minnu. Tindem minnu. Issa, x'jiġifieri tindem mid-dnubiet? X'jiġifieri tindem minn xi ħaġa sabiħa li inti għamilta għax sabiħa? Mhux lakemm. U xi darba tiġik faċli li tindem minnha, imma xi darba tiġik diffiċli li tindem minnha l-ħaġa. Dak li jkun jgħidlek jiena billi nieħu xi ħaġa ekstra, billi nieħu xi ħaġa iżjed, daqskemm jisirqu, daqskemm jieħdu din il-ħaġa xejn. Jiena ma nħossix dnub dejn, ma nħossix dnub ngħidu jew le. Billi gdieb, billi qed gidba dejn ma nħossix dnub. Billi jiena mort darba mal-mara ta' dak, jew ma dik it-tfajla, jew ma dak jien anzi, ma nħossix dnub u llum iktar u iktar m'għadniex inħossuhom bħala dnub ċertu affarijiet. Hekk jew le. Hekk jew le. Allura li jiddispjaċini minn dak li nkun għamilt. X'jiġifieri? X'ifisser? Illi jien nindem minn dak li jien għamilt. X'jiġifieri? X'ifisser? Ħanġibu eżempju ħalli niftehmu. Kieku jkollok jien tkun issuq bil-karozza, tajjeb. U tolqot il xi ħadd bil-karozza, tolqot il xi ħadd. Il-karozza ta' xi ħadd li ma tafux, li ma tafux. Inti jiddispjaċik jew le? Iwa jew le? Għal min jiddispjaċik għall-karozza tiegħek ma jiddispjaċik xi għal tal-ieħor, mhux hekk? Għal mienu? Hekk jew le? U għax jiddispjaċik, ħa nippruvaw nirriflettu naqra ma' xulxejn. Għax jiddispjaċik? Jiddispjaċik għax għamilt il-ħsara lilek innifsek, għax għamilt il-ħsara lill-ieħor, u jiddispjaċik l-iktar għalfejn għax ħadd żball, għax żbaljajt. Hekk jew le? L-iktar jekk dak ħareġ bil-karozza qallek mela dalodu għadek ma qomx, mela inti għamej, mela ma rajtnejx. Hekk jew le? Imma kieku jkollok tkun is-suq int u tolqot il-karozza tal-ikbar ħabib tiegħek jew tal-ikbar ħabiba tiegħek, inti għal xiex jiddispjaċik? Jiddispjaċik għax għamilt il-ħsara lilek innifsek u l-karozza tal-ħabiba, imma jiddispjaċik ukoll għaliex għax din kienet il-ħabiba tiegħek. Jiddispjaċik għax inkwetajt lilha, għax weġġajt lilha, hekk jew le? Jew le? Ħanġibu eżempju ieħor, ħaniftehmu. Mela jiena libta lill-mara tiegħi. U l-mara tiegħi fetħet il-mowbajl u sabet il-messaġġi fuq il-mowbajl. U affaċċjatni, qalt li hawn x'inti tagħmel fuq il-mowbajl. Le mhux tiegħi, mhux veru dak xi ħadd daħalli fuq. U nibda nikdeb. U ngħid mhux veru, nipprova niskuża ruħi u ngħid imma dak, imma dik, imma jiena sempliċement dak batna messaġġi li xulxejn u bditej, eċċetera. Bdiet l-oħra u x'naf jien. Meta nkun waħdina għall-kwiet, l-ewwel li ħanagħmel, l-ewwel reazzjoni tiegħi xi tkun? Xi tkun? Qabditni. Ħallejt il-mowbajl, ma kellix inħalli l-mowbajl. X'għamilt? Jew le? Jew le. Meta jgħaddi ftit ta' żmien, irid jgħaddi żmien, jista' jkun illi jien jibda jiddispjaċini mhux biss għax qabditni, imma x'għamiltilha lil din il-mara. Il-mara tiegħi. Jista' jkun mhux dejjem ħarbattilha ħajjitha. Farrakta. Din m'għadix taf fejn hi. Tliftilha kull sens ta' fiduċja.
insejt, nibda niftakar jien, insejt dak kollu li għamlet miegħi. Tamlu għad-differenza bejn jiddispjaċini għax inkxift, jiddispjaċini għax qabditnej, jiddispjaċini għax ma kellex inħalli l-mowbajl jiġri fl-idejn, u il-fatt li jiddispjaċini għax dejn weġġet, din il-mara weġġet. Tamlu għad-differenza? Tindunaw bid-differenza? Altru jiddispjaċini għax żbaljajt jien, għax kważi issa l-idija li kella l-mara fuq tiegħi issa spiċċat, di mhux ħatafdani iktar jiena. U altru jiddispjaċini wkoll barra dejn li jien lila għamiltilha ħafna ħsara weġġajtha. Għax x'imkien l-imħabba kienet hemm u għadha hemm. Nixtieq illejla nifhmu ftit id-differenza bejn l-indiema perfetta u l-indiema imperfetta. L-indiema imperfetta li mhix perfetta jiġifieri, meta jien jiddispjaċini għalija nnifsi x'għamilt żbaljajt. Qed nipprova mhux insowmta għal-randan, imma qed nipprova nonqos jien, allura nipprova ma nikolx, nipprova noqgħod attent biex ma nikolx ħelu, biex ma nikolx affarijiet li ħaxnuni, noqgħod attent, u waqgħid kien x'għamilt. Indiema purament imperfetta. Inkwetat għalija nnifsi. U altru bid-dnub li għamilt, bil-ħsara li għamilt, jien ninkwieta għall-ieħor jew għall-oħra. Jien qed ninkwieta għall-mara tiegħi li fernistila ħajjitha. Qed ninkwieta għall-mara tiegħi li naf li kienet tħobbni u tħobbni ta' veru. U waġġajta lil din il-mara waġġajta. Dik hija l-indiema perfetta. L-indiema perfetta jiddispjaċini verament għaliex għax jien weġġajt lil xi ħadd li lili jħobbni. L-indiema imperfetta meta jien sempliċement jiddispjaċini illi jien m'għadniex tajjeb, jien minix tajjeb jien. Qisu l-imiġġ tiegħi issa ġiet imċabsa b'xi ħaġa qudiemi u quddiem l-oħrajn. Ħanġibu eżempju ħalli nkomplu niftehmu. Meta wieħed jipprova jisraq jew jieħu li mhux tiegħu jew jikkorrompi jew xi ħaġa, ħafna drabi sakemm ma jinqabadx laqqas biss jinduna jew jaraf li qiegħed jagħmel ħażin. Hekk jew le? Tiġri? Meta dak li jkun jinqabad, il-folja tinqaleb għaliex? Għax tiġi fuqu mistħija kbira, għaliex? Għax il-ħażen tiegħu, il-ħażen tal-persuna tiegħu jiġi magħruf, joħroġ barra. Dik hija indiema imperfetta. Illi kieku dan ma qabadx, wis probabbli kien jibqa' sejjer kif kien. L-indiema perfetta meta jien jiddispjaċini li qed inweġġa' lil xi ħadd li lili tassew iħobbni. Mela dan xi fisser, issa nġibu ftit eżempji mill-Bibja ħalli niftehmu aħjar, ta'. Dan xi fisser? Dan ifisser illi jekk jien ma nafx li Alla jħobbni, jekk jien ma nħoss l-imħabba ta' Alla lija, jekk jien ma nħoss l-imħabba ta' missieri għalija, ikun diffiċli ħafna biex jien jiddispjaċini li weġġajtu. Diffiċli. Inti jiddispjaċik li weġġajt lil xi ħadd meta dak ix-xi ħadd ikun iħobbok. Il-bqija dispjaċir ikun marbut magħna żbaljaj issa sewwa l-oħrajn x'ħajdu, issa sewwa nista' noħroġ fit-triq,
issa sewwa kollox marbut miegħi. Dak nistgħu ngħidulu għandiema imperfetta jew sens taħtija, guilt feeling. L-oħrajn mhux se jibqgħu japprezzawni bħal qabel, kważi kollox idur miegħi. Egoiżmu. Imma almenu nieqaf milli nkompli nisbalja. L-oħrajn mhux se jibqgħu jistmawni bħal qabel. Meta hemm imħabba lejn il-persuna, meta hemm imħabba lejn missieri, lejn ommi, lejn Alla, id-dispjaċir tiegħi ma jkunx marbut miegħi biss għax jien ma kellix nisbalja, ma kellix ninkixef, ma kellhomx l-oħrajn jindunaw li qed ma jkunx marbut ma dik biss. Imma jkun marbut l-iktar ma xiex, mal-fatt jien dan il-bniedem weġġajtlu qalbu. Din il-persuna weġġajtilha qalba, din l-Alla weġġajtu. U allura aħna ngħidu naqas is-sens ta' dnob. Mhux veru. Mhux is-sens ta' dnob naqas. Naqas is-sens ta' Alla. Fi kliem ieħor, lil Alla aħna jew nħossuh il-bogħod, x'imkien il-bogħod, u nsejna m'għadniex inħossu l-imħabba kbira li hu għandu għalina. Jekk aħna qegħdin bil-qiegħda hawnhekk illejla, għax hemm xi ħadd li bħalissa issa qiegħed jagħtina s-saħħa. Li noqogħdu bil-qiegħda li nisimgħu issa mhux il-bieraħ jew meta twelidna li issa. Aħna bis-saħħa tagħna ma nagħmlu xejn, bis-saħħa tagħna weħidna. Kieku tagħmel xi ħaġa bis-saħħa tiegħek waħdek, kif ikollok l-influenza u tgħid u lejn irida tgħaddilej. Mela, tgħaddi huwa l-influenza. Ma tgħaddix tgħid l-influenza. Għax ma jiddependix minna. Għalfejn qed ngħidu dan. Dan ifisser li hemm xi ħadd li lilek bħalissa qiegħed iħobbok. Dan huwa Alla tiegħek, Alla tagħna, li qed iħobbna kontinwament. U li l-bira ħedna li tagħna il-kmandamenti u qalilna biex inħobbu lil xulxejn biex aħna nkunu sew. U meta aħna nonqsu lil nfusna, inweġġew iwa lil nfusna, inweġġew lil xulxejn, imma iweġġew ukoll għax jarana mweġġejn. Iweġġew ukoll għax iħobbna, għax min iħobb, bħal meta jint missier tara li l-ibnek qiegħed ibati u tweġġa' miegħu jew iktar minnu. Ħafna drabi tweġġew iktar mit-tfal tagħkom. Meta tara lil xatt minn uliedek ibati, li intom tħobbu. U hekk ibati il-missier tagħna tas-sema. U l-indiema tkun vera tagħna meta aħna jiddispjaċina, iwa x'weġġajna aħna, iwa x'weġġajna l ta' madwarna, imma wkoll għax weġġajna lil Alla l-missier. Ħanġibu żewġ eżempji mill-Vanġelu biex nifhmu ftit ġifieri din l-indiema. Jiddispjaċik minn mid-dnubiet tiegħek. Mela, il-bieraħ tkellemna biżżejjed fuq il-konsegwenzi ta' dnubiet, mhux hekk qedna xi fisser jekk ma tweġġaħx jekk ma tirrispettax il-omok u l-missierek. Nistgħu nkomplu sejrejn. Xi fisser jekk isma' kulħadd jisraq. Sakemm tisraq int, right. Tajba, mhux kulħadd jagħmel li jrid mhux hekk, imma xi jisirqu lilek naħseb toqmos ftit. Naħseb ma toqgħodx. Sakemm toqtol int biex tkun sew int, all right. Toqtol mhux bil-fors bis-sikkina imma telimina t-tajjar. Imma meta jibdew imissu lilek imbagħad tibda toqmos int. Nafu li id-dnub għandu konsegwenzi ħżiena. Fuqna l-ewwel qabel kollox u fuq dawk ta' madwarna. Dan id-nieħ il-bieraħ. U jiddispjaċina meta nagħmluh għax dawn il-konsegwenzi jiġu fuqna wkoll, inħossuhom. Jiena nassisti jekk ftit familji għadni sal-ġurnata tal-lum nirringrazzja l-Alla. Familji fid-diffikultajiet kultant tibda tinduna kemm ikun hemm uġieħ li jiġi minħabba dnub. Uġieħ ikraħ li jiġi minħabba dnub. U jgħidlek ara jien x'għamilt
għal ftit gost, għal ftit pjaċir x'għamilt. Ma ħsibx fil-konsegwenzi x'għamilt. Tibda l-indiema. Jibda jinduna dak li jkun li dnub għandu konsegwenzi koroħ negattivi fuq il-persuna. L-istorja tal-Iben il-ħali kollha kemm aħna nafuha żgur. Jien ħanejt xi ħaġa żgħira minnha biex nifhmu ftit id-differenza bejn indiema imperfetta. Jiddispjaċejk għalik innifsek l-indiema imperfetta u l-indiema perfetta. Jiddispjaċejk għal min iħobbok mhux għalik innifsek. Tiftakru li dan it-tifel ma kienx iħossu iben ta' dak il-missier xwejjaħ, tant ma kienx iħossu iben illi lill-missieru qallu tini s-sem tiegħi mill-wirt. Tiftakruha mhux hekk? U fil-mentalità tal-Lowt titlob is-sem tiegħek mill-wirt lill-missierek ħaj ifisser li tridu mejjed. Għaliex? Għax inti l-wirt tieħdu wara l-mewt. Ara kemm it-tifel iż-żgħir lil dak ir-raġel xwejjaħ ma kienx iqisu bħala missieru. Dik id-dar ta' dak ir-raġel xwejjaħ ma kienx daru it-tifel iż-żgħir u telaq. Dbiet telaq. U berbaq ġidu kollu f'ħajjam tajra jgħidilna l-Vanġelu. Meta spiċċawlu l-flus, fejn spiċċa dan miskejn? Jira l-qżies. U l-Vanġelu jkompli, lanqas il-qżies ma rridu jagħtuh ma kienu jagħtuh minn dak li kienu jieklu. U għaw bida jinduna illi li tidbiet mid-dar tal-missier, li tberbaq ġidek man-nisa tat-triq, li tberbaq il-ġejt mhix xi ħaġa tajba. Li teħodha kontra missierek mhix xi ħaġa tajba. Beda jinduna. U għaliex beda jinduna? Għax taħsbu intom li beda jinduna? Għaliex? Għax qabdow x'qabdow? Il-ġuħ. Qabdu l-ġuħ. Ma għadx missier miskejn x'għamiltlu kemm tani affarijiet, missier ħallejtu hemmhekk jibki waħdu, missier għas kellu idea ta' missier il-ġuħ. Tantu hekk illi qal isma' qal sewwa ħejjin qiegħtaw u hemm il-lavranti l-ħaddiema ta' missierej bżaqhom mimlija u qiegħtaw. Din l-indiema, din il-weġa li ħass kienet minħabba f'missieru jew minħabba fih innifsu? Ejdulej. Ħabba fih innifsu, mhux hekk? Ħabba fih innifsu. U din hija l-indiema imperfetta. Qal hawnhekk spiċċajna mhux sew. Qal immur id-dar, il-missieri ngħidu isma' għall-menu. Interessanti ta' dan prepara t-ticket biex jidħol id-dar ta'. Prepara l-iskuża kollha kemm għall-menu nisma' għall-menu tilqanix bħala ibnek, ara, ma jħossux ibnu. Imma l-qani bħala wieħed mill-qaddejja tiegħek ma qalilewx din tal-aħħar ġo qalbu forsi għall-menu dik il-biċċa ħobs. Mela l-indiema bdiet meta beda jħosslu ġieħu. U x'jagħmel da jitlaq imur, jimxi. Preparatu lest x'se jgħid lill-missieru biex missieru għall-menu issieru għall-menu jitħebiċċa ħobs. Għall-menu jismaħ bħal wieħed mill-ħaddiema. U dak kif imur. Missieru jgħidilna l-Vanġelu jarah ġej mill-bogħod. Mena t-tifel ma tantx interessaħ minn missieru. It-tifel ma jafx li missieru jħobbu daqshekk, ma jafx. Tantu hekk li stenna li daħħa jkeċċieħ il-barra. Da stenna li se jagħmillu storja u jgħidu isma' x'bejn. Tililek min jafek. Erġa' ġejt biex tieħu li baqa', x'ġejt tagħmel? Forsi kieku kont jien hekk kont nagħmel jew kont jien hekk kont tagħmel. U
U dan jiltaqa' ma' missieru, il-Vanġelu jgħidilna ma ħallihx jitkellem missieru, intafa' fuq onqu u beda jbusu. Dan li għamel il-missier. U dak il-ħin ġrat xi ħaġa, x'ġara dak il-ħin? Il-Vanġelu ma jgħidilniex b'mod ċar, imma dak il-ħin ġrat xi ħaġa kbira. Dak il-ħin dak it-tifel iż-żgħir ġiftih qal uj. Mela dan ix-xwejjaħ mhux raġel qalbu ħażina, jew raġel li ma jinteressax minni. Kif kont naħseb jien, tant leqbad tlaqt mid-dar u berbaqtu ġidu kollu u ridtu mejjed, mela mhux hekk dan. Dan ir-raġel veru missieri. Dan ir-raġel veru missieri. U mhux missieru taħ is-sandli, taħ il-libsa, għatillu l-oġol li msemmen, taħ iċ-ċurket, lil dak li kien għamillu waħda bħal dik. U dak il-ħin, dak it-tifel iż-żgħir, beda jweġġa' iħosslu ġieħu verament minħabba li kien weġġa' lill-missieru li kien iħobbu daqshekk. Intom tagħmlu għad-differenzi issa bejn li jiddispjaċini għalija nnifsi u li jiddispjaċik għal Alla l-missier li jħobbna. Però din id-differenza nagħmluha tafu kif nagħmluha? Nagħmluha jekk jirnexxielna nibnu relazzjoni tajba mal-missier. Jekk ma jkollniex relazzjoni tajba mal-missier, din ma nibnuhiex. Jekk ma jkollniex relazzjoni tajba mal-missier ta' mħabba, dejn l-indiema perfetta, dik li ngħidu l-indiema perfetta, jiddispjaċini għax weġġajt lil min iħobbni, ma nħossuhiex. Ħaniqafaw. Ħanpoġġi l-Ewkaristija bħal bieraħ għal 5 minutes, 5 minuti mhux iktar. Ġesu fl-Ewkaristija u liben tal-missier. Liben li l-missier jagħtih kontinwament għalina. Meta nħarsu lejh niftakru fl-imħabba li l-missier għandu għalija għalik għal kull wieħed u kull waħda minna. U niftakru wkoll li aħna msejħin kollha kemm aħna biex ikollna l-istess dinjità, biex inkunu importanti f'għajnejn il-missier f'għajnejn Alla daqs ibnu. Għax aħna wliedu, kull wieħed u kull waħda minna Alla lilna jqisna bħala wliedu.
محبة قوية عنده علينا هلا المسير أراوش محبة قوية عنده علينا هلا المسير. Naħseb eżis skuti taqblu miegħi li dal-kliem li jtidilna l-isqof jekk nożżuh jagħmel ħafna ġiet f'ħajjitna. Hekk għada neġru niġu fl-istess ħin, ħeġġixkom bil-qalb, ħeġġu oħrajn, jekk tixtiequ naħseb li jkun ta' ġid għal kulħadd, inkomplu nitolbu biex dawn l-eżerċizzji jkunu ta' ġid kbir għalina. Grazzi ħafna lill-isqof, nixtieqilkom ilkoll il-lejla tajba jista' jkun ejjew fil-ħin jew tikka qabel biex taf inti lan telfu l-xulxejn u hekk nilħqu il-ħsieb kollu u x'hekk. Grazzi ħafna, il-lejla tajba lilkom ilkoll.